Business Weekly fl-editorjal tiegħu jikkummenta dwar is-sitwazzjoni fl-Air Malta u jikkritika l-mod kif ħadmu s'issa il-konsulenti Ernst & Young. Jgħid li għalkemm kulħadd jagħmel l-iżbalji ma jistax ikun li kumpanija professjonali tieħu żbalji daqstant gravi. L-istess editorjal jgħid li l-pajjiż ma jistax jiġi sfurzat jaċċetta l-pjan ta' din il-kumpanija jekk diġà wrew li mhux kapaċi jagħtu dak mistenni. Jirreferi wkoll għal kritika pubblika li saret mill-Alpa li hija l-union li tirrappreżenta l-bdoti, il-General Workers Union kif ukoll il-Partit Laburista. L-editorjal jgħid li l-inqas li issa jsir ma' ħaddiema u li jingħad lilhom ser ikun qed jiġri mill-impjieg tagħhom. Sa dan it-tant fl-aħħar sigħat tħabbar li Cole Vreeswijk, konsulent maħtur mill-Air Malta f'Diċembru li għadda u li kien qed jissemma li jista' jkun il-kap eżekuttiv il-ġdid irriżenja. Cole Vreeswijk li kien qed jitħallas eluf kbar ta' euro telaq mill-pajjiż fi żmien fejn m'hemmx qbil dwar il-pjan ta' ristrutturar tal-linja tal-ajru. Bekk il-konsulenti Ernst & Young qegħdin jerġgħu jieħdu f'idejhom il-kontroll tal-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta.